Wayne Caruana ta' 34 sena miż-Żejtun inżamm taħt arrest wara li l-ħadd filgħodu tressaq il-qorti b'urġenza akkużat li lejlet l-ewwel tas-sena wettaq ħolda b'arma li taqta' u bil-ponta f'di convenience shop fiż-Żejtun stess u qed ikun akkużat ukoll li seraq €350 cash u li żamm bil-forza 4 persuni. Ir-raġel allegatament daħal fil-ħanut armat b'arma li taqta' u bil-ponta u talab lill-impjegata biex ittieħi l-flus. Fil-qorti, ir-raġel wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih u ma talabx għal ħelsien mill-arrest. Intant fi storja separata, żewġ persuni oħra ġew arrestati mill-pulizija għal ħabta tal-11 ta' bil-lejl wara serqa minn car wash fit-triq l-imdina f'Ħattart. Malli pulizija mit-taqsima tal-RIU waslu fuq il-post, sabu raġel suspettus ħireġ mill-car wash sejjer lejn vettura li allegatament kienet qed tistennih. Is-suspettat twaqqaf mill-pulizija u wara stħarriġ li sar irriżulta li dan allegatament kien għadu kemm żgassa xi magni u seraq ammont ta' flus. Ir-raġel li għandu 44 sena ġie arrestat flimkien ma' mara ta' 42 sena li kienet qed tistennih fil-vettura huma qed jinżammu mill-pulizija.